Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Insellmu lil dawk kollha illi inaqdu magħna għal din iċ-ċelebrazzjoni ta' l-Ewkaristija. Illum il-Knisja qiegħda tiċċelebra u tfakkar it-tifkira ta' Santa Chiara Verġni. So niċċelebra l-Ewkaristija magħkom jiena Patrissalf Terezjan u bħalissa qiegħed kappillan fil-parroċċja ta' Taxbix. Nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti jiena dnib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billa ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Fiħnina tiegħek u Alla inti mlejt lil Santa Chiara bl-imħabba l-faqar. Bit-talb tagħha tina li nimxu wara Kristu fl-ispirtu tal-faqar biex narawk wiċċ imwiċċ fis-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: O bniedem, int qiegħed ma' nies ta' rashom jibsa. Għandhom l-għajnejn biex jaraw, imma ma jarawx. Għandhom il-widnejn biex jisimgħu, imma ma jisimgħux, għax huma nies ta' rashom jibsa. Issa int, o bniedem, ħu miegħek kull ma jeħtieġlu wieħed eżiljat u itlaq binar qudiemhom. Dbiegħet minn fejn int u qudiemhom stess itlaq lejn post ieħor. Għandhom imnejn jimtebħu li huma nies ta' ras jibsa. Ħejji binar qudiemhom il-meħtieġ tiegħek, qisu l-meħtieġ ta' min sejjer fl-eżilju. U fil-għaxija oħroġ qudiemhom bħal wieħed ħiereġ għall-eżilju. Ħaffer toqba fil-ħajt qudiemhom u oħroġ minnha. Għaddi wiċċek biex ma tarax l-ard, għax jien għamiltek sinjal għal dar ta' Iżrael. Jien għamilt kif ordnaj l-mulej u binar ħejjejt il-meħtieġ tiegħi, qisu l-meħtieġ ta' min sejjer fl-eżilju. Fil-għaxija ħaffir toqba fil-ħajt bidi stess, u mbagħad ħriġt qudiemhom fid-dlam bis-sorra fuq spallejja. L-għada filgħodu l-mulej kellimni u qalli: O bniedem, dawn in-nies ta' ras jibsa ta' dar Iżrael ma staqsewx inti tagħmel? Mela jgħidilhom, hekk jgħid il-mulej, kontra l-prinċep li hemm Ġerusalemm din is-sentenza u kontra d-dar kollha ta' Iżrael li tinsab fiha. Ejdilhom jiena sinjal għalikom kif għamilt jien hekk qed jagħmlu lilkom fit-turufnament u l-eżilju qatt tmorru. U l-prinċep li hemm fosthom qatt jerfa' s-sorra tiegħu fuq spallejh fid-dlam u jħaffer toqba fil-ħajt biex joħroġ minnha u jgħatti wiċċu biex ma jkunx jista' jara l-ard b'għajnejh. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lil Alla.
Ma ninsewx l-emejjel ta' Alla. Ma ninsewx l-emejjel ta' Alla. Ġarbu kiddu lill-Alla l-oli u ma ħarsux il-kmandamenti tiegħu. Reġgħu lura u naqsu bħal missierijietom, għawġu triqthom bħal ark li qarraq bik. Ma ninsewx l-emejjel ta' Alla. Rexuh fuq il-għoljiet tagħhom, kebsu lejra bl-idoli tagħhom. Sema b'dan Alla u nxtel bil-adab u warrab għal kollox lill-Iżrael. Ma ninsewx l-emejjel ta' Alla. Ħalla fidejn l-għadu l-arka tiegħu, fejn kien hemm il-qawwa u l-glorja tiegħu. Telaq għas-sejf il-poplu tiegħu, ħada bl-aħrax kontra wirtu. Ma ninsewx l-emejjel ta' Alla. Ħajjiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek, għallimni il-kmandamenti tiegħek. Il-mulej ma'kom Miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju ta' San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Pietru lesaq lejn Ġesu qallu: Mulej, xi kemm il-darba irid jonqosni ħija biex jien naħfillu sa 7 darbiet? U Ġesu wieġbu: Ma ngħidlekx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-saltna ta' smewwiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan li rid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu, is-Sinjur ordna li jinbiħu martu u wliedu u kull ma kellu, ħalli bekk jitħallas id-dejn. Imma l-qaddej jinxteħed qudiemu jitolbu jgħidlu: Sinjur, stabar ftit bija, kollox inrodlok. Is-Sinjur ġitu ħasra minn dak il-qaddej batu u ħafillu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih 100 dinar. Qabdu minn għonqu u beda jafsu. Ħallas dejnek qallu. Il-qaddej sieħbu nxteħed qudiemu jitolbu bil-ħniena u jgħidlu: Sinjur, stabar ftit bija u nrodlok. Imma dak ma ridx jaf, maru xeħtu l-ħabs sa ma jrott kull ma kellu jagħtih. Sħabu l-qaddej jaraw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bata lieħu qallu: Ja qaddej ħażin, meta jien ħfiltlek dak id-dejn kollu, wara li tlabni bil-ħniena, ma kienx imissek intu ukoll tħenn għal sieħbek kif ħennejt jien għalik? U saħan bl-aħrax is-sultan is-Sinjur għalih u taħ fidejn min jaħru sa ma jrott kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missierkom li hu fis-smewwiet, jekk ma taħfrux lil xulxin minn qalbkom. Kif temm dan id-diskors Ġesu telaq mill-Galilea u mar il-Ludija fl-inħawi li len mill-Ġordan. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ekkut il-Vanġelu illum qiegħed ikellimna fuq il-qawwa tal-maħfra. Ġesu qiegħed jitlob minna illi aħna naħfru lil xulxin. U naħfru lil xulxin dejjem. Ġesu qatt ma poġġa limiti fejn tidħol il-maħfra. Għaliex il-maħfra hija sinjal ta' min għandu qalbu kbira. U l-qawwa li taħfer
tiġi minn Ġesu. Il-maħfra titgħallima fl-iskola ta' Ġesu. Ġesu lilna jaffrinna dejjem, għax aħna l-kol kemm aħna għandna bżonn il-maħfra. Il-qalb tal-mulej Ġesu turi li l-maħfra li ma tarafx kundizzjoni u ma teskludi lill-ebda persuna. Il-maħfra ta' Ġesu ma tieqaf quddiem l-ebda tnub. Għalina ħafna drabi tkun diffiċli illi aħna naħfru. Imma itlob il-maħfra lil Ġesu u hu jagħtihilek. Il-qawwa tal-maħfra tirbaħ il-ħażin. Il-maħfra tagħmel tajjeb lil min jaħfer. Inti tintela bil-paċi, tintela bil-ferħ. Qalb li taħfer hija dejjem libera u taraf l-imħabba ta' Ġesu lejha. Min jaħfer iħalli dawl warajh. Meta inti taħfer, inti rebbieħ. Kristu rid iwaqqaf il-Knisja tiegħu biex tkun sinjal li jidher ta' salvazzjoni. Maqudin flimkien ma' daw kollha li jemmnu fih li tolbu lil Alla l-missier il-ħniena u ngħidu uri lilna mulej il-ħniena tiegħek. Uri lilna mulej il-ħniena tiegħek. Għall-Papa sabiex imdawwar mill-Ispiritu Santu jaqdi l-ministeru tiegħu li jmexxi l-Knisja fil-għaqda u fl-imħabba. Nitolbu. Uri lilna mulej il-ħniena tiegħek. Għas-soċjetà ċivili sabiex ma twarrafx l-għajnuna tal-komunità nisranija għal ġid tal-bnedmin kollha. Nitolbu. Uri lilna mulej il-ħniena tiegħek. Għal dawk li quddiem is-salib jiskandalizzaw ruhom sabiex jilqgħu il-messaġġ tal-Vanġelu mimlijin bil-fiduċja fir-rebħa aħħarija ta' Kristu fuq il-ħażin. Nitolbu. Uri lilna mulej il-ħniena tiegħek. Għal din il-komunità sabiex kull inizjattiva li tieħu tkun għal qadi tal-evanġelizzazzjoni. Uri lilna mulej il-ħniena tiegħek. Il-qammulej it-talbiet li l-Knisja qiegħda tagħmillek u għatija li tgħix bl-ikel tal-kelma u tal-Ewkaristija fl-istennija tiegħek li għattelġa tiġi fil-glorja inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna nxandru mulej il-kobor tiegħek fl-ġubijiet fil-Verġni Santa Chiara
Biħrara kollha nitolbuk biex bħalma hi oġbitek għall-merti tagħha, hekk ukoll aħna noġbuk bil-qadi tagħna fis-servizz tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuħħajr lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kullu mkien nirroddulek ħajr. Għax fil-qaddisi li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba fis-saltna ta' smewiet, jixraq illi nfaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija inti terġa' sejjaħ lill-bniedem maqdusija li fija sawwartu fil-bidu. U ddewqu minn is-saddoni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u mal-anġeli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidina Ġesu Kristu. Illi meta kien se jingħata biex minn rajħi batiħa l-ħobs, ratt il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof ġew li jgħinu mas-saċerdoti u djakni tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Santa Kjara u mal-qaddisin kollha, illi jgħixu fil-ħbiberija miegħek sa mill-bidu tad-dinja.
għamel illi magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu flimkien lill-Missier tagħna tas-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltinatek, ikun li trid kif fis-sema u fl-ard. Ħobżna da kuljum atina llum, affrinna dinubitina bħal ma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem medinub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Min qalbkom għatu din il-paċi lil xulxin. Ħarruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna inti tajtna qawwa ġdida b'dan is-sagrament imqaddes tiegħek.
Għamel li fuq l-eżempju ta' Santa Kjara inġorru dejjem ġisimna l-mewt ta' Ġesu u nfittxu li ninaqdu miegħek biss bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Flimkien ngħidu talba tar-Rożarju Mqaddes. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ħelesejna wieqaf magħna, glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, uri li inti jomna għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitina eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru. Meta l-Anġlu Gabriel ħabba lis-Sitta Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li tritin kif fis-sema u fl-ard. Ħobsnata kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħalniex it-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik ismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina tikun ibnek tiegħek bħanna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, ħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltinatek ikun li trid kif fis-sema u fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna għalik ismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina li tikun ibnek bħanna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, ħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltina Talla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid kif fis-sema u fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, uri li inti jomna għalik isma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna ħlisna min-nar tal-inferno u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif fis-sema u fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la daħni xi tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marja Santisma, uri li inti jomna għalik ismat talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna, ħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ħames misteru tad-dawl, meta sina Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Eid. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek tiġi saltinatek ikun li tritin kif fis-sema u fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma, uri li inti jomna għalik ismat talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tkun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna ħalisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħnina ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik li lek ingħidu għaliex aħna turrufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku norfqu dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, daw għallejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turrufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Nitolbu għall-intenzjoni tal-Papa Franġisku. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltinatek ikun li tritin kif fis-sema u fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Għall-erwieħ tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' Id-dawl ta' dejjem dejjem jiem jiddi fuqhom jistrieħu fil-paċi. Il-litanija Lawretana, mulej ħnina, Mulej ħniena,
Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qat talbtana, Kristu il-qatt talbtana, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-Grazzja talla, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żed safja, itlob għalina, Om li żed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma'Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-ibniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-maltri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisna minn għall-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Użarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi din-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi din-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi din-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisa u malla biex ikun jistoqinna dak li wedina Kristu, nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu til-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. amen, Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-seba. Idfa bil-qawwa tagħha fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Nitolbu l-ħassin tal-qaddisin San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazzu Falzon, itlob għalina, Santa Chiara, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani. itlob għalina, Intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
wara li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu flimkien ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażis tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uomm. Imbierek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.